Ninsabu lesti għal dibattitu nazzjonali b'saħħtu biex tiżdied il-paga minima. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja fejn Lejn Mackey fisem il-Caritas preżenta rapport A Minimum Essential Budget for Decent Living lill-Kabinett tal-Ministri u lill-Grupp Parlamentari tal-Gvern. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru appella lill-unions u lil min iħaddem biex jresqu l-ħsibijiet tagħhom dwar id-diskussjoni lejn żieda fil-paga minima. B'dan kollu l-Prim Ministru nnota li ħafna minn dawk f'riskju ta' faqar huma persuni mingħajr impjieg. Għaldaqstant, dawn in-nies u l-paga minima mhumiex relatati. Ir-rapport tal-Caritas jikkonferma li pajjiżna rat tnaqqis fost dawk f'riskju ta' faqar is-sena li għaddiet. Il-Prim Ministru nota wkoll l-avvanz pożittiv fin-numru ta' nies li daħlu fid-dinja tax-xogħol fil-prezz ta' trasport pubbliku u fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, riżultati pożittivi frott il-miżuri li tieħdu fl-aħħar 3 snin. Ir-rapport jelenka wkoll numru ta' realtajiet li ġibu magħhom numru ta' sfidi li Prim Ministru qal kif b'mod konsju iridu jiġu indirizzati. Hawnhekk semma kif persuni b'diżabilità li ma jistgħux jaħdmu għandhom jirċievu benefiċċji daqs il-paga minima. Joseph Muscat irrimarka kif il-mira ta' dan il-Gvern minn dejjem kienet li jinħoloq il-ġid. Issa li dan qed iseħħ, il-prijorità hija li l-ġid maħluq jitqassam ma' kulħadd. Lejn Mackey li ppreżenta rapport lill-Kabinett fisem il-Caritas wera s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li dan l-istudju tella fuq l-aġenda nazzjonali. Jaħdem. Fil-waqt li appella biex l-isfidi elenkati fir-rapport jiġu indirizzati, irringrazzja lill-Prim Ministru tal-appoġġ.